Mitt impjegat mis-servizz pubbliku se jibdew korsijiet ġodda wara ftehim strateġiku bejn is-Servizz Pubbliku, l-Università ta' Malta u l-MCAST. Dan il-ftehim kien iffirmat l-4 filgħodu u għandu lan li impjegati pubbliċi jibdew korsijiet ġodda minn din is-sena akkademika. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Cutajar spjega deċiżjonijiet li se jkunu qed iwasslu għall-użu aħjar tar-riżorsi umani fih dan is-servizz pubbliku. Fl-istess ħin qal li din is-sħubija strateġika mal-Università ta' Malta u l-MCAST qed issir biex iċ-ċentru għall-iżvilupp, riċerka u taħriġ isir kulleġġ ta' taħriġ għal ħaddiema tal-Gvern. L-impjegati pubbliċi se jkunu sponsorjati fl-oqsma ta' tfassil tal-politika, management u tmexxija ta' riżorsi umani fost l-oħrajn. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni spjega li l-Gvern għandu bżonn nies li jiddeċiedu, għalhekk il-korsijiet li qed jiġu offruti huma MBA fil-Public Management, baċellerat fix-xogħol u riżorsi umani u baċellerat fl-Amministrazzjoni Pubblika, il-koll b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta. Mal-MCAST se jibda jiġi offrut baċellerat fil-Public Projects. Min-naħa l-oħra, impjegati gradwati fil-livell ta' diploma u higher diploma se jkunu qed jingħataw l-aċċess biex ikomplu jinvestu fihom infushom permezz tal-baċellerat fl-Amministrazzjoni Pubblika.